Il-popolazzjoni f'pajjiżna qabżet il-519,500 ruħ. Dan ifisser li meta mqabbel mal-aħħar ċensiment ġifieri dak li kien sar fl-2011 kien hemm żieda ta' madwar kwart fil-popolazzjoni meta tieħu riżultat ta' ċensiment ta' 100 sena ilu, ġifieri dak tal-1921 il-popolazzjoni Maltija żdiedet b'darbtej u nofs. Dan ħareġ mir-riżultati preliminari ta' 18 il-ċensiment f'pajjiżna li sar fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra u li ġie ppubblikat it-tnejn filgħodu. Matul dan ir-rapport ħareġ li fil-Gżira ta' Malta kien hemm iżjed minn 480,000 persuna f'waqt li f'Għawdex u f'Kemuna hemm popolazzjoni ta' madwar 39,000 persuna. Minn dawn ir-riżultati preliminari taċ-ċensiment ħareġ li l-maġġoranza l-popolazzjoni qiegħda fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż, terz tal-popolazzjoni Maltija toqgħod fit-tramuntana ta' Malta, f'waqt li fin-naħa t'isfel il-popolazzjoni żdiedet ukoll iżda brata ħafna inqas minn dak li ġara fin-naħa ta' fuq. Skont dan ir-rapport, l-akbar 3 lokalitajiet f'pajjiżna huma San Pawl il-Baħar, Birkirkara u l-Mosta. Fit-8 lokalitajiet f'pajjiżna kien hemm tnaqqis fil-popolazzjoni, fost dawn hemm l-Imdina, l-Isla, Santa Luċija, Bormla u l-Belt Valletta. Fi żmien 10 snin ta' Sliema ħa post l-Isla bħala l-aktar lokalità densa f'pajjiżna. In-numru ta' barranin li jgħixu hawn Malta huwa ta' iżjed minn 115,000 persuna u l-aktar lokalitajiet fejn jgħixu huma San Pawl il-Baħar, ta' Sliema u l-Imsida. Kien hemm żieda fil-popolazzjoni taż-żewġ sessi, iżda għall-ewwel darba hawn iżjed irġiel f'pajjiżna mill-nisa. Dan hekk kif l-irġiel jammontaw għal 52% fuq li n-nisa jammontaw għal 48%. Dwar dan tkellimna mad-deputat uffiċjal taċ-ċensiment Silvan Zammit. Il-gap bejn żewġ ġeneri tar-raġel u n-nisa dan beda jiġkien ilu mill-1967 li beda jiġri din, x'qabel fil-passat dejjem kien ikun hemm qisu iktar nisa mill-irġiel. Però dan beda jitnaqqar qisu biex ngħidu hekk. Imma fejn qabel fiċ-ċensimenti passati bejn ċensiment u ieħor kull sena kien qed ikollna żieda ta' kważi 1,000 jew 2,000 persuna. Fl-aħħar 10 snin iż-żieda telet għal 10,000. Minħabba ammont kbir ta' barranin li ġew jgħixu pajjiżna. Il-medja tal-età tal-popolazzjoni f'Malta hija ta' ftit inqas minn 42 sena meta mqabbel mal-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea. Pajjiżna huwa relattivament żagħżugħ.